L-assedju l-kbir tal-1565 ħalla lil Malta imkissra u mfarka. Kien għalhekk li l-Kavallieri ta' San Ġwan, bil-għajnuna ta' Slaten Ewropej, iddeċidew li jibnu belt ġdida fuq l-għolja Xiberras. F'din ix-xandira se naraw kif wara l-assedju l-kbir il-Kavallieri ddeċidew li ma jibqgħux joqogħdu l-Birgu, imma minflok jibnu l-belt ġdida tagħhom fuq l-għolja Xiberras. Din hija s-Sakra Infermerija jew l-isptar li l-Kavallieri kellhom fil-Birgu. Fil-belt il-Kavallieri bnew sptar ġdid. Illum dan il-bini jissejjaħ Dar il-Mediterran. Dawn huma xi wħud mill-bereċ li l-Kavallieri kellhom fil-Birgu. Dawn huma xi bereċ li l-Kavallieri bnew fil-Belt Valletta. Din hija d-dar ġewwa l-Kastell Sant'Angelo fejn kien joqgħod il-Gran Mastru ġewwa l-Birgu. Dan huwa il-Palazz tal-Gran Mastri, il-palazz fejn beda joqgħod il-Gran Mastru wara li l-Ordni għamel lill-Belt Valletta bħala l-belt kapitali l-ġdida tiegħu. Il-pjanti tal-belt il-ġdida saru mill-perit Franġisku Lapparelli. Imma mbagħad il-pjanti tal-knejjes, tal-palazzi, tal-ifran, tal-isptar u tal-bereċ saru mill-perit Malti Ġilolmo Kassar. Wara l-mewt tal-Gran Mastru Lavallette, il-Gran Mastru Del Monte wera ħeġġa kbira biex jieħu lill-ordni mill-Birgu għall-Belt Valletta kemm jista' jkun malajr. Għalhekk il-bereċ bdew jinbnew b'ċerta ħeffa. Il-biċċa l-kbira tal-palazzi ġew ippjanati u nbnew madwar it-triq prinċipali u fil-parti l-għolja tal-Belt Valletta. Fl-1571, jiġifieri 6 snin biss wara l-assedju l-kbir, il-Gran Mastru Del Monte iddeċieda li kien sar iż-żmien li l-Ordni tħalli l-bereċ tagħha fil-Birgu u tmur fil-bereċ ġodda tal-Belt Valletta. Dan minkejja li l-belt kapitali kienet għadha mhix lesta. Wara li l-Kavallieri marru joqogħdu l-Belt Valletta, il-bini hemmhekk beda tiela b'ritmu maġġel. Il-Maltin bdew deħlin biħġarhom biex joqogħdu fil-belt il-ġdida. Għaliex? Fil-Belt Valletta mal-Ordni ta' San Ġwan huma sabu iżjed sigurtà u xogħol milli kellhom fil-bliet u l-irħula tagħhom. Fil-fatt, il-popolazzjoni tal-belt fi żmien 40 sena telet minn xejn għal 10,000 ruħ. Fl-1590, fi żmien 24 sena minn meta bdiet tinbena l-belt, kien hemm 3,000 Malti jgħixu fil-belt. 24 sena oħra wara, fl-1614, in-numru tela għal 10,000 ruħ. Saru numru ta' regoli biex fil-belt il-ġdida tinżamm l-indafa u biex din il-belt tkun sabiħa. Biex nieħdu eżempju żgħir, il-kantunieri kellhom ikunu mżejnin, normalment b'xi statwa ta' xi qaddis jew qaddisa.
Il-ġebel għal-bini tad-djar u l-palazzi tal-belt il-ġdida kellu jinqata min-naħa tal-belt magħrufa bħala il-Manderaġġo. Illum din il-biċċa tal-belt, in-naħa tal-port ta' Marsamxett, tiġi fejn hemm Pjazza Mattija Preti. Il-ħsieb oriġinali kien li titħaffer menqa kbira biex hemm jiddaħħlu x-xwieni tal-ordni fil-każ ta' xi attakk ieħor mit-torok. Minħabba li l-blat kien jibes ħafna, il-proġett waqaf u minflok telgħu ħafna djar biex fihom joqogħdu nies foqra. Imma xorta waħda nistgħu ngħidu li l-Belt Valletta hija tassew belt sabiħa. Belt popolari ħafna mat-turisti li jżuru l-Gżejjer Maltin. Mhux ta' bxejn li l-Belt Valletta llum hija patrimonju dinji, waħda mill-hekk imsejħa World Heritage Sites. Ġiet iddikjarata hekk mill-Għaqda tal-Ġnus Magħquda il-UNESCO.